Malta Għawdex monijin b'attrazzjonijiet u lokalitajiet ta' kull bixra. Iżda ħafna huma l-irkejjen li għalkemm rari ssibhom fl-itinerarju fihom ħafna x'jiġi esplorat. Fl-episodju tal-lum niltaqgħu ma' Charmaine Buġejja, gwida turistika lokali li toffri firxa wiesa ta' tours differenti madwar il-Gżejjer Maltin. Jiena mindu kont żgħira bejt naspira li nsir gwida, però mbagħad il-qudiem meta għandi tibda tikber tara li dan mhux biżżejjed u inti iktar ma tkun taf, iktar ma tfittex ċertu korsijiet, iktar tista' tissaħħaħ akademikament. Kont għamilt niftakar diploma in tourism management xi 10 snin ilu jew 11 issa. Mbagħad kien hemm qisu l-opportunità li nieħu nidħol università. U meta dħalt università, wieħed mill-courses li kien laqatni kien proprju dak tal-istorja. Ġifieri għamilt 3 snin kors, għamilt sena oħra biex nkun nisallaħħaq kelli t-tifel żgħir dak iż-żmien u total ta' 4 snin gradwajt bħala historian fl-2020. Bħala gwida kelli bżonn il-kors mill-ITS. Niftakar dak iż-żmien kont għadni kif l-estate course ukoll ftit qabel tal-travel agency. Attwalment dak l-ewwel kors tiegħi l-ITS. U mbagħad bdejt naħdem u mbagħad għamilt il-kors ta' gwida part-time. Naħseb il-fatt li trabbejt il-belt imdawra b'dawk il-binjiet sbieħ kont immur il-library, kont immur ħafna postijiet meta kont żgħira u naħseb tant kienet impressjonatni l-ħaġa li bajt kemm kont naqra l-brochures dak iż-żmien l-MTA kienet kollha l-uffiċċju il-belt u l-ommi kont ngħidilha ma nitla' sem fuq u kont nispiċċa nara l-brochures tal-hotels u tal-affarijiet, però naħseb illi meta taħdem is-settur tat-turiżmu jiena jiġbidni ħafna għaliex tiltaqa' ma' nies diversi, ma tkunx taf fil-fatt ma' li ma' karatteri ħatiltaqa', ma' li ma' nies ħajibqgħu iħallu impatt f'ħajtek, ġieli ssir ħbieb u tibqa' ħbieb. Ġieli kolli gruppi jogħġbuni ħafna l-gruppi li jiġu hawnhekk għat-tempji, ħafna drabi jkunu mill-Amerika, u jkunu open-minded u jibdew jaraw u jħossu ċertu affarijiet li aħna xi kultant neħduha for granted. Dawn in-nies tant ishom ikunu miftuħin, they are open to connect li tispiċċa ħbieb magħhom u tagħmel ħbiberija li ma tispiċċat. Biex taħdem bħala gwida irid ikollok ċertu karatteristiċi fejn inti trid tadatta, trid tifhem u tkun anki ċertu bidliet li jkun hemm fl-aħħar minuta trid tkun kapaċi sek tara kif ħassolvi l-problemi. Dejjem wieħed irid ikun iżomm ruħu kemm jista' jkun formali imma friendly, iżomm huwa bilanċ interessanti, imma iktar ma tkun taf lingwi, iktar ma tkun konfidenti fik innifsek li tkun inti fl-aħħar mill-aħħar, inti l-ambaxxatriċi ta' pajjiżek. Ġifieri irid ikollok ċertu skills bħalma semmejt il-continuous personal development, dak ħajjejnek, għax inti tkun kapaċi titkellem xi kultant joħorġulek b'affarijiet għalhekk qed ngħid l-ewwel ħaġa li ġiet moħħi titadatta. Ma naħseb illi kwalitajiet nemmen illi kull gwida huwa differenti, ġifieri m'hawnx eżatt għalkemm l-itinerarju u l-kontenut ikun bejn wieħed u ieħor l-istess, però mbagħad il-personalità tal-gwida huwa dak li joħroġ jew jagħmel impatt fl-aħħar tal-ġurnata. Dan ix-xogħol joffri ċertu opportunitajiet li inti taf kemm taf qatt ma taf biżżejjed. Xi kultant avvolja tkun ilek 17-il sena taħdem bħala gwida, ikun hemm mumenti fejn xorta waħda trid tiċċekkja xi ħaġa u jekk ma tkunx taf aħjar tgħid ma nafx ħa niċċekkja u mbagħad tiġi lura bir-risposta milli tivvinta.
Ġifieri dik xi ħaġa li ma nagħmilx, ma nikdibx, ma naqbadx l-fajjar xi ħaġa bla doċċ. Naħseb dik hija xi ħaġa li titgħallem biż-żmien. Fl-2008 Charmaine kienet il-pionierja tad-Dark Tours, itinerarji li esploraw l-istorja ta' postijiet mhux tas-soltu, b'żewqa ta' misteru. Fil-waqt li dawn it-tours jedukaw lil dak li jkun dwar id-diversi lokalitajiet madwar Malta, għandhom ukoll il-għan li joffru esperjenza kurjuża li għanqlu s-sensi. Jiena bħala gwida nagħmel tours kemm ta' filgħodu, dak li jissejħu run of the mill tours madwar Malta, għawdex, skont x'kollu bżonn il-klient, però bħala ngħid fil-karriera tiegħi ta' gwida dejjem fittixt illi nkun innovattiva u nfittex ix-xogħol jiena. Għaldaqstant sibt nix tista' tgħid waħda isejħilha dark tourism għaliex hawn Malta l-istejjer tagħna huma bosta u hawn ħafna fejn timraħ fejn jidħol the dark side of history u wara sentej li l-ħaqt gwida bdejt infittex illi nipprova nippromovi dawn ċertu postijiet li għandhom storja konnessa ma' sedi fejn wieħed fejn hemm ċertu tbatija, tista' tgħid ċimiteri, monumenti illi forsi huma linked ma' ċertu stejjer, ċertu personaġġi li għandhom l-istorja tagħhom tal-ħajja tagħhom li tista' taqa' taħt din il-kappa ta' dark history. Ġifieri mbagħad hemm il-lat ieħor, il-lat tal-paranormal. Ikollok nies li huma interessati fuq dak li lin mill-istorja u allura bdejt nista' naqqadhom taħt Misto History sejjaħtilha jiena, għandek misteru, għandek storja u taqgħadhom flimkien. Dawn mhumiex għall-barranin biss, huma pjuttost il-guests tiegħi jkunu lokali, hawnix għal dawn l-affarijiet. Bdejtu bħala mixja fil-belt, trabbejt il-belt allura jisni kelli dejjem dak il-konnessjoni mal-tfuliti, mal-istejjer tan-nannit tiegħi, stejjer personali li ġieni ma ssibx fil-kotba. U ma' kull sena li għaddiet, din hija 12 sena, mhux iktar issa, kull sena dejjem noħloq itinerary ġdid, noħloq post, nfittex ħafna nagħmel riċerka tiegħi. Ħafna drabi r-riċerka tinvolvi niltaqa' man-nies tal-lokal, naqsam stejjer, kun hemm interaction, kun hemm networking, ġifieri saru parti essenzjali mid-dinja tal-guiding tiegħi, nħobb nagħmilhom, nfittex dak il-lat ta' storja, misteru, ġieli nkun daqsxejn iktar riskjuża, nieħu riskju, nkun avventuruża u noħodhom f'ċertu postijiet li ma jistgħux normalment iżuru matul il-ġurnata. Ovvjament fil-għaxija ikollok iktar atmosfera, dak li jkun jista' jġib ix-xemat, jekk imorru f'xi post mudlam jużaw it-torches, però ma jkunx hemm communication mal-ispirti, ġifieri dak mhux il-mertu tiegħi, dak mhuwiex il-xogħol tiegħi, imma ħafna nies sfortunatament iħawdu ghost walk ma' ghost hunt. U jien hemmhekk nagħmilha ċara li this is not a ghost hunt, imma se naraw, se niskopru, se ġieli nesperjenzaw xi affarijiet. Il-postijiet jivvarjaw mill-Ċittadella, Għawdex, l-Imdina, Żejtun, ħafna stejjer sbieħ. U nemmen li huwa suġġett li kburija li bdejtu jiena illum il-ġurnata u ħafna kompetizzjoni bħal kollox. Però again, nemmen li dak li nista' nofri jiena mhux ħajkun eżattament bħal dak kif forsi ħadd ieħor jista' iwassal l-istess messaġġ. Fejn jidħlu l-ambizzjonijiet għall-futur, Charmaine tixtieq toffri attivitajiet għat-tfal fejn taqqad flimkien personaġġi storiċi, il-flora, il-fawna u l-kultura. Tkellimna ma' Charmaine dwar dawn l-attivitajiet edukattivi li fihom qed tikkonsidra wkoll li tinkludi l-bina. Jiena dan is-sajf għandi l-ħsieb li noffri tours speċjali għal
tfal żgħażagħ tista' tgħid tal-età tat-tifel tiegħi. Jiena t-tifel tiegħi għadu kif għal 11-il sena, narah interessat ferm fin-natura u l-kultura u għalhekk ġieli biex niċċajta jiena kont ngħidlu ara Gianluca nagħtu kultura hija terminu illi tajt lilu biex meta jgħidli ma ħudni law, ma ħudni lem, u ninduna li dan jista' jikkombina dawn l-affarijiet mal-kurrikulu tal-iskola. U għalhekk minn dan il-ħsieb ħelu nibtet l-idea illi nibdew dan il-proġett flimkien jiena u t-tifel tiegħi, jiena bħala gwida u qed itini l-feedback tiegħu għal-tfal tal-età tiegħu biex immorru postijiet kemm b'interess fil-flora, fauna li ssib f'dawn is-siti differenti, diversi. Inżuru postijiet fejn forsi mhux daqshekk popolari, ħanejtek li fejn jieħduhom it-tfal tal-iskola. Minnaħa l-oħra huwa xi ħaġa tas-sajf, inżommu f'moħħna li forsi nibdew kmieni ma jkunux twal ħafna, nżommuhom ta' satej tlieta. Il-ġenituri mistiedna wkoll, anzi kważi aħjar li jkun hemm il-ġenitur jew inkella carer magħhom u nkunu nistgħu nabbinaw xi ħaġa edukattiva, xi ħaġa ta' interess għall-età tagħhom għax xi kultant isu hawn gap. Allura b'dan il-mod nkunu nistgħu noffru xi ħaġa differenti, divertenti u edukattiva wkoll. Importanti li tfajla li għadha qed issib il-linja tagħha kif ukoll nisa li forsi waqfu jaħdmu għal ftit minħabba familja, minħabba raġunijiet oħra u jridu jidħlu fid-dinja tat-turiżmu. Ikunu lesti li jilqgħu l-opportunitajiet li hawn illum il-ġurnata u iżjed opportunitajiet, iżjed korsijiet milli kelli jiena forsi meta kelli 18-il sena. U jekk għandek il-ħajra u hija nista' ngħid huwa settur sabiħ ħafna, ilaqqak ma' ħafna nies, tista' toħroġ il-karattru tiegħek u ssir persuna aħjar. Issa li ħaditna fuq vjaġġ fil-ħajja tagħha wasal il-waqt li ngħidu saħħa lil Charmaine biex tibda tħejjed diversi avventuri li tieħu ħsieb. Iżda l-avventura tagħna tissokta fl-episodju li jmiss fejn inaqdu ma' mistiedna ġdida u nsiru nafu aktar dwar ir-rwol li taqdi fl-industrija tagħha. Narawkom. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.